Il-Korp tal-Pulizija se jkun qed joffri sessjonijiet ta' self-defense li tfal li jkunu esperjenzaw rejat kriminali. Il-vittmi minn 8 snin il fuq se jkollhom opportunità li jingħataw taħriġ mingħajr ħlas minn pulizija b'esperjenza. Din l-inizjattiva tħabbret minn Lidja Bela u l-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi Byron Camilleri. Waqt żjara fil-ġiem tal-Akkademja għal korpi dixxiplinati, Dr. Bela u Dr. Camilleri tkellmu mal-membri tat-taqsima tal-Special Intervention Unit fih dan il-Korp tal-Pulizija li se jkunu qed jagħtu dan it-taħriġ. Lidja Bela spjegat kif bħala parti mis-16 jum ta' attiviżmu dwar il-vjolenza domestika din is-sena ridet tiffoka fuq it-tfal biex jiġi assigurat li dawn jingħataw kull opportunità possibbli biex l-esperjenza negattiva ma tħassarx il-futur tagħhom. Nafu li sfortunatament meta jkun hemm każijiet ta' vjolenza domestika, it-tfal ibatu ħafna. Il-Korp tal-Pulizija se jkun qed jagħti lezzjonijiet b'xejn ta' autodiviża li tfal minn 8 snin il fuq li jkunu vittmi ta' vjolenza domestika biex jirawmu aktar konfidenza fihom infushom u biex ikunu jafu kif jistgħu jiddefendu lilhom infushom f'każijiet ta' vjolenza domestika. Fil-messaġġ tiegħu il-Ministru Camilleri spjega li l-Korp tal-Pulizija qiegħed hemm għal kulħadd mill-kbir saż-żgħir, però l-ewwel priorità hija tfal u għandhom jiġu protetti f'kull eventwalità. Il-Korp tal-Pulizija qiegħed u għandu jkun hemm għal kulħadd. Iżda b'mod speċjali għall-eżgħar vittmi fis-soċjetà tagħna. It-tfal. L-Ispettur Silvana Aggafa spjegat li l-Pulizija taħdem ferm sabiex vittma ma terġax issir vittma għat-tieni darba. Dawn il-classes se jkunu ipprovduti minn pulizija stess illi huwa instructor u l-għan ta' dan it-training huwa biex lill-vittmi li b'xi mod kellhom xi kuntatt mal-pulizija minħabba reat li huma safrew ikollhom kuntatt pożittiv anke mal-pulizija. Fejn meta huma jkunu rrappurtaw ir-reat tagħhom, il-pulizija se jkun fir-rwol tiegħu bħala investigattiv, din id-darba ir-rwol tal-pulizija ser ikun b'mod iktar ta' ħabib ta' dan il-vittma.